ftit aktar minn 15 sija wara, nirien qawwija qabdu f'din ir-residenza ġewwa Ħalluqa u komplow jinfirxu fid-djar bis-suit din id-dar, il-membri tal-Protezzjoni Ċivili kienu għadhom qed issiltu ma' dawn in-nirien qawwija li ma rridu jieqfu b'xejn. Il-familjari ta' dik il-familja li primarjament intlaqtet minn dawn in-nirien iħarsu b'dispjaċir lejn dak li fadlilhom. 17 Novembru 2018, ġurnata li l-familja Teuma, familja maħbuba bqal kbira żgur ma trix tibqa' tiftakar. Is-sisien ta' din il-familja, il-missieru l-om, ġew salvati minn ħalq il-mewt wara li nirien qawwija qabdu fil-garax u baqgħu jinfirxu mad-dar kollha fi triq weset il-vittmi tal-gwerra. Apparti dawn iż-żewġ anzjani ta' 71 sena, anzjan ieħor ta' 90 sena tieħed l-isptar ukoll. Dal-istazzjon u informat li r-raġel ta' 71 sena, dilettant tal-presepi u li kien fil-garax fejn qabad in-nar, sofra minn ġrieħi gravi kawża tal-ħruq u tħaħen. Sorsi Rip One News qalu li n-nirien aktar xħadu minn presepju kbir li kien madwar il-garax kollu. Xerin Magro li toqgħod kantunier għall-bot, irrakkuntat it-traġedja li rat qudiema sa mill-ewwel minuti li qabdu n-nirien. Uħriġna niġru rajna traġedja kbira. Nżilna nagħtu l-għajnuna, bdejt intihom il-kafe ħabbal tajja lill-familjari u hekk, tar-reskju daħlu mid-dar biex nippruvaw insalvaw lill-mara ma mid-dar tiegħi ma rnexxix. U bqajna nippruvaw ngħinu sal-aħħar, il-pumpieri ma waqfux u non stop. Hija spjegat li sas-sitta ta' filgħaxija, ftit aktar minn nofsija wara li qabdu n-nirien, il-mara biss kienet qagħda maqbuda. Hawnhekk il-pumpiera kienu qed jissieltu man-nirien b'illa li ma bħala meta f'daqqa waħda seħħ esplużjoni li l-kamera ta' One News qabdu b'mod dirett u drammatiku. Ma jkollux ukoll. Sibor kosser però, hemmhekk rajna esplużjoni, rajna esplużjoni f'sal. Hawnhekk der evidenti li l-operazzjoni biex tiġi salvata l-mara kienet ferm delikata. Fl-istess waqt, wieħed minn ulieda beda b'kuraġġ ta' suri żomm sot lill-ommu li kienet f'kuntatt miegħu fuq il-mobile. Xerim Magro żiedet tajt li l-mara ġiet salvata mill-bitħa wara li bdiet titlob għall-ajjut. Aħna kull ma smajna li l-mara biex tajja tal-lajnuna minn ġol-bitħa, x'kienet magħluqa ġol-bitħa biex ħabba n-nirien. Dak biss kull ma smajna. Ġvien tismajta mid-dar tiegħek? Minn fuq il-bejt iva, smajnija biex ngħinuha ħallintu għall-ajnuna. Il-mara ħarġet mejjuna minn membru tal-Protezzjoni Ċivili li bsa ġerżi aħmar u bil-mobile f'idejha u tabbiet fuq stretcher għal fuq l-ambulanza. Sa dan it-tant il-ħadd filgħodu fuq il-post der il-perit Richard Aquilina ispezzjona l-infrastruttura tad-dar. Membri tal-Protezzjoni Ċivili telgħu sa fuq il-bejt jaraw il-ħsarat estensivi u l-perit qal lil dan l-istazzjon li d-dar għadha tinsab f'periklu. Dan fil-waqt li l-erba u lid tal-familja deru bajnihom miksura jħarsu lejn id-dar li fiha trabbow tant għozza. Propju dwar dan il-każ li ġibet l-attenzjoni ta' bosta, il-każin tal-Banda Unjoni f'Ħalluqa beda b'inizjattiva biex jgħin lill-familja u lill-raġel inserta huwa il-President Onorarju ta' din is-soċjetà mużikali. Fil-każin qed nagħmlu ġabra għal din il-familja. U kif sejra? Vera, daqshekk ma nagħmlu xejn speċjali, però jekk dak li jkun ifimni. Jgħin, kulħadd dan m'hemmx għalfej jkun persuna oħra, kulla għajnuna twatt. One News huwa informat li anke l-gvern għamel kuntatt mal-familji mill-quta biex jingħataw l-għajnuna permezz ta' akkomodazzjoni temporanja. Fuq kollox għalkemm matul il-jum tal-ħadd spikkat id-dieqa u s-silenzju għajr ir-rax tal-ilma li kien għadu qed jitfi dawk in-nirien li qerdu d-dar, spikka l-kumment ta' Xerin li temmetek l-intervista tagħha magħna. Familja mill-aħjar u nissew li jixraq ilhom ġietu għajnuna kbira. Għax jagħmlu mill-aħjar ma' kulħadd.